Matthew Paris, ġuvni koraġġuż, ilu għal dawn l-aħħar 10 snin jgħix b'kondizzjoni serja ta' saħħa mentali, dik magħrufa aħjar bħala psikożi. Il-psikożi hija marda li bija tħossok konfuż dwar dak li hu reali u dak li mhuwiex. Xaħat li batem il-psikożi jista' jisma' jara ixom jew itiem xi ħaġa li fil-fatt ma tkunx qiegħda hemm. One News iltaqa' ma' Matthew waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Caritas Malta. Matul dawn l-aħħar snin, il-Caritas komplet taħdem qatih biex persuni mhux biss bi problema ta' droga jistgħu wkoll bi sfidi ta' saħħa mentali ikollhom għajnuna biex jerġgħu iqumu fuq saqajhom. Il-Caritas ta' trendi kont fuq servizz ta' riabilitazzjoni bl-isem ta' HelpX li issa Matthew wkoll jagħmel parti minnu. Jiena imbagħad minn psikożi, ili nesperjenza sintomi ta' psikożi tal-aħħar 10 snin issa. U fil-bidu qisu kont ipprovajt inkampa ftit waħdi, imbagħad fittix lajnuna u mort ħafna l-aħjar u mort l-università studjajt il-psikoloġija u issa naħdem ma' Richmond Foundation. Dan is-servizz tal-HelpX biżbuħija ma' 6 pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea u ammirat tal-taħriġ anke biex nies li nataw dan is-servizz fil-passat issa jsiru assistenti u jgħinu aktar nies li għandhom bżonn għajnuna. Issa li Matthew jagħmel parti minn dan it-tim ta' ħaddiema fil-Fondazzjoni Richmond qal li l-esperjenza tiegħu ta' kif donnok tidħol f'din oħra meta ġarrab din il-kundizzjoni tgħinu biex jifhem aktar lin-nies li jċemplu jew imorru għandu mal-għajnuna. Ili naħdem 3 snin ma' Richmond Foundation kif qed, ħdim f'diversi servizzi. Ovvjament ikolli ħafna client contact ma' klijenti li huma stess ibgħatu minn problemi saħħa mentali. Naħseb li l-esperjenza tiegħi tgħinni għax anki iktar specifically ma' nies li jesperjenzaw l-psikożi jiena nista' nifhem sa ċertu punt affarijiet bħal hallucinations u affarijiet li jesperjenzaw forsi ftit iktar minn ħadd ieħor. U naħseb all in all anki klijenti jaraw li jifhmu li jiena għaddejt minn xi ħaġa simili għadhom minnhom huma jgħinhom ukoll li jaraw ta' hope u success li jistgħu jilqgħu. Matthew Paris għadda messaġġ ta' kuraġġ lil daw kollha li forsi huma mbeżżajn biex jagħmlu l-pass biex ifittxu l-għajnuna u qalilhom li mhumiex waħedhom. Bi ftit sforz min-naħa tagħhom hemm ħafna nies li jistgħu jgħinuhom. Iva, servizzi għandna għajnuna hemm jiġifieri jekk xi ħadd għandu bżonn jitkellem ma' xi ħadd jista' jkun xi ħaġa taħseb mhux xejn tista' jkun xi ħaġa kbira ta' barra minn hawn. Anything goes, aħna qegħdin hemm biex ngħinu lil kulħadd, però nemmen li kulħadd għandu dak ġo fih li jista' jirnexxi li jista' jagħmel li jrid. It just takes some time and some effort.